One Night Stand qed jiġi miġjub lilkom b'mod esklusiv grazzi għal Inglot. Inglot, it's all about neons. Whether it's a statement you're after or just flirting with colors, then stand out from the crowd as we have what you need. So sweep away those autumn blues and bring on your neon lady with Inglot. This autumn, buy any three items and choose your free Inglot lipstick from over 200 shades to choose from. Make sure you do not fade away. Inglot, bring out the star in you. Flimkien, ma? Live life the Bay way. Emdema your wines and spirits. Opel, Flimkien, ma Cars International Limited. Tessi, premium line. Regime, skincare program. Lasco Supermarket. Very fino. Code Zero, hair interpreters. Nisfem pero jena dil-mużika miex il-mużika favorita tijaj. Nsalmilkom nil-akom għal One Night Stand u ma nistax nemmen Iva li kważi kważi tiġa wasal żmien il-miliet. Memx tagħmel, biex nkun nisma'kom issa ma nafx hekkux għax xi nastramp jew inkella jien għandix raġuni jew le, però jiena żmien il-miliet ma nifilħux b'mod speċjali dak id-dawl li jkun hemm fuq ir-roundabouts kollha qed titnaqbad gaffa u neqbad tilha fuqhom. L-iktar ħaġa li ma niflaħx però hija l-mużika tal-miliet. Jiena fl-opinjoni tiegħi kollox inbidel fid-dinja, jinbidlu l-istili tax-xar, jinbidel l-istili tal-moda, jinbidel il-papa l-wieħed tnejn li niftakar jiena tal-Labour fil-gvern, però le, l-istili tal-mużika tal-miliet jibqgħu l-istess. Dejjem l-istess diski fi żmien il-miliet. Ilhom minn meta kont daqshekk jiena u naħseb ħajqgħu dejjem l-istess. Biex ma nsemmux l-istress li qabdek il-miliet. Iva, il-miliet qabdek ħafna stress relatat mar-rigali. Kemm jekk ittihom kif ukoll jekk tirċevihom. Biex ittihom jiena b'mod personali qatt ma jirnex li norqot il-musmar fuq rasu. La roħda kienet meta kont noħroġ ma' tfajla u xtrajtilha kitla. Kienet tiġel bl-LED sed il-kitla, però kif tajtilha mill-ewwel qabdet u telqitni. Meta mort ngħid lil nanti li tajta kitla li tfajla, qed li mhux tab xejn inti tiqpa' żeb. Issa biex tgħidlek hekk in-nanna ċi vuole. U l-ar stress meta taqla rigal u trid tagħmel ta' birruħek li jogħġbok dar rigal. Jien naf, oh, kemm kelli bżonnhom u jtuk par kalzetti u xi par kafflings laqgħod ma tilbishom. L-ar rigal li qatt lajt jien tafu x'kien siddi tal-Westlife. Sentejn ilu. Però, nibdaw mill-ewwel bl-ewwel One Night Stand tiegħi, sinjuri. Studja ġewwa l-Amerika, kienet striker fil-futbol, hija psikologu tal-forensika, mill-melliħa u attenti xi tgħidu quddiemha għax jekk tikdeb taqbdek. Sinjuri Roberta Holland. Hello Roberta. Kif inti? Kollossew. All right, okay. Thank you tal-istidintni. Jaha noqot attenċinajt qoddimek. Għax taqbadni, vera, jek nikdeb? Noqot attent, noqot attent. Insomma, issa għan tkellmu fuq, għadil bieċa. Għajjar nħallik t-gessja jek taqta, jekkux ħanaqbdek jow. Jekkux ta' taqbadni jow le. Mish pal dik il-bieċa taċċa li jgbir l-ek imniħrek jek tikdeb jow le. Le, le, le. Għara, jien ħanitolbok tiħu posto kemmek, jek joġbok dejjem, Roberta. Sa' tant jien ħanamillek Smirnoff Mule, ħanamillek drink, tista' tpoġġi bil-qeda. U sakemm nagħmilek id-drink jien nixtieqek tispjega li naqra eżatti. X'inhu huwa xogħolok? Forensic psychologist. Psikologu tal-forensika, x'ikun eżatt ix-xogħol? Mela ix-xogħol huwa il-psikoloġija hemm oqsma differenti. Issa l-linja tiegħi hija dik tal-forensika, jiġifieri minn flok pereżempju fi klinika jew inkella ma' tfal jew fl-sports. Iżjed fej jidħol affarijiet ta' ġustizzja kriminali, jiġifieri jista' jkun maqrati, ħabsijiet, postijiet ta' riabilitazzjoni, mal-pulizija wkoll. X'inhi l-iktar ħaġa diffiċli fix-xogħol tiegħek? L-iżjed ħaġa diffiċli huwa xogħol challenging ħafna, jiġifieri huwa xogħol ta' stress. Kuljum jiġifieri ħafna jew ħafna drabi qed tiddilja ma' nies illi forsi mhux għax cheers.
mhux għax jixtieq huma qegħdin quddiemek bid-differenza, pereżempju, psikologu fi klinika. Normalment il-klijent ġejjin huma għaxtaq huma. U se jiġu huma mill-ewwel se jgħidulek minn xi xaddejjin, pereżempju, jew x'inhu qed idejjaqhom jew x'diffikultajiet għandhom. Fil-linja tagħna mhux għax insertaw qegħdin hemm, imma ma tantx mhux l-għażla tagħhom, mhux bażla tagħhom. Ġabithom hemmhekk. Eħe, eżatt, jiġri sija sitwazzjoni differenti wkoll. Spjegajt nektar kmin ukoll li inti studjajt barra minn Malta, kont tistudja wkoll ġewwa l-Amerika jekk ma sejrx. Studjajt l-Amerika, eħe, kont undergraduate, kienet esperjenza li għamilt mill-università ta' hawnhekk, jiġri kienet exchange program, kienet esperjenza unika. Kien hemm xi ħaġa li timmissja minn Malta meta kont l-Amerika? Nimmissja ħafna affarijiet, jiġifieri minn Malta u iżjed ma jgħaddi żmien, dejjem iżjed nimmissja lil Malta. Ovvjament il-familja u sħabi kont nimmissja ħafna. U x-xemx u l-baħar, jiġifieri dak huma standard. Ħobb il-baħar ħafna. Eħe, iva, iva. U x-xemx it-temp tagħna. U inti kontent li wkoll li timmissja xi ħaġa karatteristika partikolari meta tkun qed issuq. Eħe, xi ħaġa li vera kont nimmissja u niġi lura u ngħid ħammur insuq dejjem minħabba fiha. Ija aħna l-Maltin ma tafx kif preżempju tkun għaddej ikollok id-dawl mixawl u jiqdu jixalulek id-dwal biex titfihom speċi x'ħatalaq il-betri jekk tħallihom mixawlin. U meta kont barra minn Malta ġieli sibt ruħi meta ġejt lura kont imur inqgħod indur bid-dawl mixawl biex jgħod ixaluli. Emma juri kemm aħna l-Maltin aħna l-Maltin. Però iva, iva, u jurik ukoll id-differenza ta' li tgħix f'komunità li qisu xi ħadd induna b'dak li qed tagħmel minkejja li daw ma jafukx għaddejja bil-karozza jiġifieri jteppulek id-dawn mhux għax jafuk. Imma qisu xi ħadd ieħor li ma tafux qed jagħtik għasek. Bħala persuna inti meta kont żgħira kont sportiva ħafna. U inti wdieħlet li inti kont tilab bħala striker futbol. Futbol, futbol. Kont nilab minn meta kont żgħira ġri dejjem kont fit-tim ta' netball, fil-gymnastics. U mbagħad later on futbol, battil futbol. L-iżjed li bdejt meta kont l-Ingilterra l-Università kellna tim ta' dipartiment u vera kont immur tajjeb fi meta ġejt lura u anke l-Amerika, meta ġejt lura mbatt ma' tim għaw Malta u vera kont nieħu gost. Jiġifieri kienet xi ħaġa l-isport li verament kont nieħu gost. Mhux pożizzjoni kont tilab? Striker. Jiġifieri kellek rwol importanti. Iva, kull pożizzjoni hija importanti. Kull pożizzjoni. Illum il-ġurnata dek iffissata fuq il-futbol? Illum il-ġurnata żjed nara, ġifieri nilab darba film tal-familja jew hekk u nagħmel jogging waħdi. Tal-ħatwar nofsinhar ngħidilha jindik il-logħba futbol meta tmur piknik. Imma l-lum il-ġurnata żjed nara fuq television, ġifieri għandi t-tim tiegħi. Min huwa? Il-Manchester United. Miskejna, bħalissa ħafna nies qed jgħidu miskejna mal-Manchester United. Nara il-Manchester United u niffollow jew ukoll il-Dallas Cowboys American Football daw. Li huwa futbol kompletament differenti mill-futbol. Mhux futbol. Li nafu aħna. Aħna rna xi nanġibu filmat permezz ta' riċerka żgħira. U dan il-filmat fih naqra żbalji umoristiċi li jagħmlu l-footballers. Naraw? Tlaqna. Ġietu naħazina dak kemm il-darba ħabtu l wiċċu. Mal-patata ta' qoddim, m'hemm x'tagħmel. Roberta, jien għandi dal-apparat sofistikat u ħa narax mużika ħajr nexxi l-insib tajjeb, ara tlaqna. Jekk Malta għam veduta per nsabi. Bil-fors nafa, inti mill-melliħa. Bil-fors. X'i jogħġbok daqshekk mill-ħajja tal-melliħa? L-arja li hemm il-veduti żbieħ, jiġri di diska bħalissa naħseb qiegħda ringtone tal-mobile tiegħi. Veru? Xub nazzjoni, eħe. Taġobni wis il-melliħa, dik il-ħaġa li
ta' kulħat jgħid lek minn dejjem ta' kulħat illam jkemmu l-bot, illam jkemmu l-bot. Fil-verità li tkunex daqsxejn barra minn Malta tinduna kemm verament mhux bot xejn. Intilhom il-ġurnata miż-żewġa, mhux vera għandek it-tfal u toqgħod il-melliħa. Kif in il-ħajja tiegħek meta niġu għal bħala mara tad-dar? Insomma, daqsxejn biżi ħafna normalment bix-xogħol jiġifieri anke mid-dar naħdem ħafna. Jiġifieri inlaħħaq mal-affarijiet tad-dar, speċjalment it-tfal xorta jiġu l-ewwel. Imma inlaħħaq ma kollox biċċa biċċa jiġifieri. Aħna llum għandna challenge żgħira li ħa naraw naqra bħala punteġġ ta' housewife ta' mara tad-dar kemm ħantuk. Alaska Supermarket Housewife Rating. Roberta, ħansaqsik ftit mis-soqsijiet, insomma, flok insaqsik mis-soqsijiet ħanpoġġilek mod differenti. Ħansemmilek erba' tipi ta' ikel differenti, ikel li ġejjin minn madwar id-dinja. Dan huwa l-iktar ikel li inten fid-dinja. U inti trid tipprova taqta' x'inhu dan li kellu mhuwiex. Jiġifieri fir-realtà jekk ma seġġib daqshekk punteġġ ma jirreflettix kemm inti tajba bħala mara tad-dar. Jista' jkun il-laqgħet ma. Ma smajt bih, però jien ħanejnek. L-ewwel ikel. L-ewwel ikel jismu Natto. Issa. Ħanpoġġilek hekk, jekk tikol ħafna minnhom jagħmlulek ħafna gass. Mela huma. Fażola. Fażola, tajjeb. Issa, bajnejhom hemm ġebtin. Ġappuniżi. Eżatt. Issa x'taħseb li huma? Beans Asjatiċi. Soja. Soja beans, eżatt. Fil-fatt dawn huma fermented Japanese slimy soybeans. Hongeo. Hongeo. Ikel ieħor da. Ikel ieħor. Ħanejnek hekk kara. Indian? Le. Blok, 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 blok. Leħx, il-jum fatt, zarant bil-maqlub. Teħx taħt l-baħar. Taħtjom, ok. Mela ija, hu. Huta. Eżat, huta. Dik kienet l-impressjoni tiegħek ta' huta. Huta, bajnejhom ġebdin darb'oħra, mela l-imma pajjiż tista' tkun hemm ta' fuq u t'isfel. Korea. Korea. Eżat, fil-fatt huwa hut Korean. Hut Korean iffermentat fl-urina tiegħu stess. It-tielet tip ta' ikel jismu, ħadd ifhimni mill-ewwel issa żgur, epwas, epwas, sorry, mhux. Epoisse de Bourgogne. It's French? Franchise, ikel franchise. Huwa ġobon franchise, fil-fatt dan kien il-ġobon favorit ta' Napoleon. L-aħħar iżda mhux linqas huwa ħakal. Taħseb li huwa l-ħakal? Xi tip ta' ikel? Eħe, huwa ikel? Ġappuniż? Le. Jew Indian? In-naħa l-oħra tad-dinja mill-Iżlanda. Ħanejna kħanajdilek ma l-ħajġiet. Ideali, ideali. Huwa laħam ta' kelb il-baħar, iffermentat ukoll. Huwa hija speċi ta' laħam, hija tip ta' laħam tipiku tal-Iżlanda, huwa verament famuż f'dan il-pajjiż. Bħala punti ninsab naqaf diffikultà kemm ħantik jiena. Però biex ma taqtax qalbek, ħantik tu. Okay. Tista' tinduna li hemm ħadd ieħor ukoll. Però fl-ikel insomma, ma tantx jiena esperta, jiġifieri assolutament. Però esperta f'xogħol ieħor, fil-fatt iktar kmieni bdejna nitkellmu dwar ix-xogħol tiegħek, u fil-fatt fix-xogħol tiegħek jeżistu wkoll il-lie detectors. X'inhu eżatt lie detector? Lie detector normalment huwa apparat elettroniku jiġifieri li ikejjel reazzjonijiet fiżjoloġiċi, pereżempju l-heartbeat u hekk, illi jindika meta jitla u jinżel skont pereżempju dak li jkun hux qiegħed jigdeb jew jgħid il-verità jew inkella eċitat. U jindika jekk inti meta tkun qed titkellem jindika jekk intix eċitat jew inkella jekk hux f'dak il-każ imbagħad jekk hux qed tigdeb jew le. U jaħdem sa ċertu punt, però kien hemm esperiment fil-fatt darba minnhom kien hemm priġunier stess l-Amerika illi għallem grupp ta' prigjonieri oħrajn kif jitqu bil-lie detector u kien hemm rata ta' suċċess għolja iva illi għax huwa fil-verità mbagħad li kien qed jgħallimhom huwa li jikkontrollaw ir-reazzjonijiet ta' ġisimhom interni tagħhom. Però inti iktar kmin jedna li jekk xi ħadd jigdiblek tinduna. Min xiex tinduna? Le normalment tifhem mhux daqshekk faċli li tinduna. Fil-fatt aħna normalment jekk inti tajt tistaqsi lil xi ħadd kif qed tinduna li xi ħadd qiegħed jigdiblek. U tirrispondi għax jibda jeċita ruħu, għax jibda jlaqla, għax ma jkunx konsistenti f'dak li jgħid, għax jinsa l-affarijiet u affarijiet hekk. Mentri fil-verità mbagħad jekk tistaqsi lil min se jigdeb, tajdlu inti biex tigdeb x'tagħmel. Xi rispondi jgħidlek noqgħod kalm, nuri li jiena ċert f'dak li ngħid, inżomm l-eye contact, eżattament bil-kontra, jiġifieri jekk inti se tipprova taqbad il xi ħadd
il-qiegħed apposta jipprova jigdeb, ħajkun daqsxejn iżjed diffiċli. Inti mill-mellieħad naktar kmieni u tiġi kuġina tarejx il-vella. L-eks preżentatriċi ta' tista' tkun int u taf ovvjament la kuġini r-relazzjoni tagħkom hija tajba. Kif hi r-relazzjoni tagħkom? Tajba fis-sens li aħna close anke bħala familja. Meta konna qegħdin nikbru wkoll, jiġifieri konna nqattgħu ħafna ħin flimkien. U kont parti wkoll mill-programm. Kont għamil żmien iva kont fil-programm. X'kien xogħolok eżatt? Kont għamil żmien kont bħala psikologa saqsini xi ħaġa dwar skont l-istorja li kien ikollha u ngħid ir-reazzjonijiet jew inkella pereżempju nara minn punto di vista psikoloġiku, pereżempju, kont nispjega dawk l-affarijiet hekk li żied. Inti tħobb ħafna l-adrenalina, hux vera? Inħobb daqsxejn. U rnexxi nsibu filmat ta' żewġ atleti partikolari, anzi tliet atleti partikolari li qegħdin iduru d-dinja b'dan l-apparat speċjali jaqbżu mill-ogħla ħafna u letteralment itiru. Ħa naraw dan il-filmat u għidinna naqgħax taħseb fuq u tajjeb ara tlaqna. Okay, how are you doing, guys? Sepp minn dak il-filmat, Roberta? Daqxie estrema, anka bħala sport. Dejjem ngħid li l-ewwel ħaġa biex tagħmel daw l-affarijiet trid tkun verament preparat, verament trejnjat. U xorta, speċjalment xi ħaġa bħal di, jibqa' element ta' riskju enormi. Ħafna postijiet f'dal każ kienu qegħdin ġewwa Rio de Janeiro, ħafna postijiet dan l-isport huwa legali, ġifieri l-prattika li jagħmlu hija xi ħaġa illegali. Però Roberta inti b'mod personali tħobb l-adrenalina mhux daqshekk estrema. Però fit-team park su meta timur tagħmel avventuri żgħar tiegħek. Grazzi ħafna Roberta tal-li kont l-ewwel one night stand tiegħi lejla. Wasal żmien il-miliet, però apparti minn hekk tal-li kont qed hawnhekk magħna għandi ftit trigali Zara lik, prodotti tax-xahar grazzi għal Code Zero, ġewellerija grazzi għal VIP Jewelry, kif ukoll grazzi għal Fino Lifestyle għandek ftit trigali Zara. Apparti minn hekk ukoll għandek selezzjoni ta' l-iktar ħames fwejjaħ popolari man-nisa grazzi għal Perfumes and More, kif ukoll għandek kif spek vera sabiħ ta' makeup grazzi għal Inglot, kif ukoll il-fwieħa tal-kuġina tiegħek stess. My Secret tarejx il-vella. Ningrazzjak ħafna. Grazzi inti, grazzi tal-informazzjoni li tajtna u ċert 100% li ħad tkun aspirazzjoni għal pubbliku li qed jarana. Minn hawn ftit ieħor wara r-reklami se jirintaqgħu ma' Miss World Malta 2009 Chanel da Battista. Ħan nitkellmu magħha wkoll dwar il-parti li kellha fi programm internazzjonali kbir ta' candid cameras. Però qpa' magħna wara r-reklami. Infakrukom fil-kompetizzjoni tagħna jekk intom qegħdin tippjanaw li tiżżewġu tinsewx il-kompetizzjoni tagħna se jes. Fejn intom tistgħu titlu fi ċans li terpu tiġ tal-ħolm tiġ li jiswa 40,000 euro. Tiġ miġjub lilkom grazzi għal partners tagħna Island Caterers, Rocks Travel, Classic Jewelers, kif ukoll Fino. Kull matriju tagħmlu għal tillogjaw fuq din il-website li qegħdin taraw miktuba bħalissa fuq l-iscreens tagħkom, hemmhekk titfgħu l-applikazzjoni u mbagħad ħallu f'idejna sabiex ngħidulkom ovvjament u mbagħad intom tiġi magħżulin għal mal-finalisti. Xi ħadd minnkom se jerbaħ iva smajtu tajjeb tiġ tal-ħolm li jiswa 40,000 euro. Għalhekk ovvjament titilfux din l-opportunità li tkunu parti mill-kompetizzjoni se jes. Kompetizzjoni se jes. Miġjub lilkom grazzi għal Classic Jewelers Fino, Island Caterers, Rocks Travel.